Fuq l-istazzjon tiegħu il-kap nazzjonalista Adrian Delija kompla jiftaħ attakk mill-aktar qalil fil-konfront tal-predeċessur tiegħu Simon Busuttil. It-tnejn fil-għaxija Adrian Delija u n-nies tiegħu kienu kostretti li jorganizzaw programm mhux skedat minn qabel sabiex il-kap iwieġeb għal pressjoni li bdew jagħmlulu għadd ta' deputati tiegħu li ħarġu onqhom għal Simon Busuttil. Fi programm ta' sija li Delija għad attent li mqar ma jsemmix darba l-isem ta' Simon Busuttil, Delija xorta fetaħ attakk fuq Busuttil u b'dikjarazzjonijiet ċari u ibsin reġa' wera l-bib ta' barra lil Simon Busuttil. Delija ma qatx jomoda u tajjar kemm felaħ ma' Busuttil li fi kliemu stess hemm bżonn ta' tisfija sħiħa mit-tmexxija ta' Busuttil. U qed nissaffew u nkunu f'pożizzjoni li nibnu fuq pedament iktar b'saħħtu. U jekk qatt kien hemm dubju li l-kriżu l-qasma fil-Partit Nazzjonalista waslet fl-ogħla livelli, il-kap innifsu kkonferma li hemm żewġ klikek fil-partit li jmexxiju. Imma biex jingħaqad il-partit, hemm bżonn miż-żewġ naħat niġu flimkien mhux minn naħa waħda biss. Intervistat minn Frank Psajla li żgur anqal memorja li kien wieħed mill-uċuħ li fuq il-medja nazzjonalista mbotta il-gidba tal-Igrant, Adrian Delija beda jibża l-postu u staqsal fejn mhux kulħadd qed jieħu l-linja li ħaqu. Għalfejn qed issir din il-ġlieda? Għalfejn? Għall-persuna? Għall-oħra? Għall-grupp għal ieħor? Għall-poter? Għalfejn? Għall-ħakma?